F'konferenza tal-aħbarijiet il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-proposti għal qasam edukattiv huma mmirati biex aktar żgħażagħ ikomplu jistudjaw u biex tinelep il-ġlieda kontra l-illetteriżmu. L-edukazzjoni statali tibqa' waħda b'xejn għal kulħadd, għandna lan illi nżidu l-ammont ta' żgħażagħ li jkomplu jistudjaw u li jtejbu il-ħiliet tagħhom wara l-età ta' 16-il sena u nixtiequ nibdew minn hawnhekk illum illi nagħmlu sforz enormi fir-rigward tal-literacy, fil-rigward tal-ġlieda kontra l-illetteriżmu. Joseph Muscat qal li l-proposti tal-Partit Laburista fosthom dik li ta' tablet lil kull tifel u tifla fir-raba' sena tal-iskola primarja fl-iskejjel kollha dwar il-libreriji u dwar l-għalliema huma mmirati biex jagħtu aktar għodda lil kulħadd. Mhux biss lill-istudenti, iżda anke lill-għalliema biex dawn ikunu jistgħu waslu aħjar il-messaġġ tagħhom ta' tagħlim. Din hija parti mill-isforz tagħna għal pjan komprensiv biex nagħtu aktar għodda lil kulħadd. L-iskola m'għandix tkun xi ħaġa boring, għandha tkun xi ħaġa eċċitanti ħafna, xi ħaġa li t-tfal tagħna rridu nuruhom illi it pays off. Mhux biss fil-karriera fit-tul imma anka l-lezzjonijiet irridu nużaw l-aħjar tools li jkunu cutting edge f'dan kollu u nemmnu li b'dan il-mod qed nagħtu anka lill-għalliema ukoll il-mod ta' kif ħankunu qegħdin ngħinuhom sabiex iwasslu aħjar il-messaġġ tagħhom. Joseph Muscat fisser lill-għalliema bħala esperti li bil-kollaborazzjoni tal-ġenituri u tal-istudenti stess jafu x'inhu l-aħjar f'dan il-qasam. Spjega għalfejn se jkunu tfal tar-raba' sena li se jibdew jingħataw tablet. Il-konsultazzjoni li għamilna tindika li dik hija l-aħjar sena li fih ta' dik l-età l-istudenti jkollhom ċertu għarfien ta' bażiku ta' literacy skills li għandhom li jistgħu jiġu imħarġa fuq responsabilizzazzjoni dwar kif għandhom jużaw din l-għodda. U l-pariri kollha huma illi nibdew permezz ta' studenti li jkunu f'dik l-età. Dwar il-Fond Nazzjonali One Tablet per Child, Joseph Muscat qal li din hija opportunità oħra għas-settur privat. Dawk il-kumpaniji li jkunu jixtiequ jikkontribwixxu għal dan l-isforz nazzjonali jkollhom inċentivi sabiex jagħmlu hekk b'mod li we bridge the digital divide kif ukoll niġġieldu l-illetteriżmu, nagħtu ċans ugwali lil kulħadd nimxu ma' żminijiet u nagħtu digital skills sa minn kmieni lil uliedna. Joseph Muscat qal li l-ispiża l-proposti kollha li qed iħabbar il-Partit Laburista, inkluż dawk dwar l-edukazzjoni, ġiet stmata. Il-mexxej Laburista reġa' assigura li gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja ser ikun qiegħed iżomm u jsaħħaħ l-istipendji għall-istudenti. Indirizza l-konferenza tal-aħbarijiet ukoll il-kelliem ewlieni Laburista l-edukazzjoni Evarist Bartolo li qal il-gvern baqa' ma ppubblikax ir-rapport PIRLS, Progress in International Reading Literacy Study, li fih pajjiżna huwa klassifikat lejn l-aħħar f'dak li għandu x'jaqsam ma' ħiliet tal-illetteriżmu. Qal li l-konklużjonijiet speċifiċi għal pajjiżna ta' dan ir-rapport iwasslu għal diversi ħiliet mhux biss għad-dinja tax-xogħol iżda anke s-soċjetà. Preżenti għall konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll il-kelliem għall-edukazzjoni ogħla Owen Bonnici.